Fi żmien li ġej se nisimgħu dwar Missier Malta Ħielsa, il-Perit Domenico Mintoff, minn lat differenti u dan bis-saħħa tiegħek. SKS Publishers, kumpanija tal-istampar fih dan il-Partit Laburista, se tiġbor informazzjoni kemm xejn differenti dwar il-Perit Mintoff nhar id-29 ta' Lulju li ġej. Tispjegalna kif l-awtriċi u l-membru ta' SKS Claire Xwireb Grek. Dawk kollha li għandhom esperjenzi li kienu jafu il-Perit Mintoff b'mod personali, dawk kollha li għandhom xi oġġetti marbutin miegħu, dawk kollha li għandhom ittri, ritratti, sabiex jiġu nhar is-Sibt 29 ta' Lulju, għaliex aħna qed niġbru rekord tal-affarijiet kollha marbutin mal-Perit. Ir-records mbagħad eventwalment jiġu analizzati u studjati minn esperti storiċi tal-qasam. Iżda rakkonti fuq Mintoff hawn ħafna, għalfejn il-bżonn li tidħol f'dak personali. Min rakkonti personali toħroġ il-ġrajiet storiċi mbagħad u mhux biss toħroġ il-karattru tal-individwu, toħroġ dettalji li kieku ma jingħatawx b'mod orali, kieku jintilfu. Allura għalhekk importanti din il-biċċa xogħol li ħassir. L-awtriċi spjegat ukoll li oġġetti bħal ritratti, ċintorini, ittri jew dak kollu li l-pubbliku se jġib miegħu se jqbgħu fil-pussess tal-proprjetarji. Dawk in-nies li jkollhom oġġetti marbutin mal-Perit ikunu għalihom għal-qalbhom ħafna, jiġifieri nifhmu l-valur sentimentali ta' dawn l-oġġetti. Jiena minn hawn inħeġġeġ in-nies jiġu għaliex għax il-proprjetarju tal-oġġett ħajibqa' il-proprjetarju tal-oġġett, dawn l-oġġetti mhux ħajneħħuhom minn idejhom in-nies. Kull se nagħmlu aħna ħan niġbru rekord tagħhom għalfini mbagħad ta' analiżi. Xwireb Grek u l-bqija tal-SKS huma fiduċjużi li l-pubbliku li għandu għal qalbu l-istorja ta' artna u tal-Partit Laburista se jkoopera. Iżda dan kien l-aħħar appell tagħha li kull esperjenza qasira kemm qasira dwar il-Perit Mintoff tot. Importanti li niġbru kemm jista' jkun l-informazzjoni, għalhekk m'hemmx limitu, nafu kemm kellu karriera twila il-Perit, nafu kemm kienu jafu nies u nies mill-qrib il-Perit, nafu wkoll kemm dawk li kellhom kuntatt miegħu ma jinsewx l-esperjenzi li ġarbu miegħu, ma jinsewx jekk darba qalilhom kelma, jekk darba ddew esperjenza miegħu. Ġifieri nħeġġeġ in-nies biex ikunu protagonisti fid-29 ta' Lulju u jiġu jiltaqgħu magħna l-kwartieri tal-Partit Laburista.